Fil-manifest elettorali tiegħu għall-elezzjoni ġenerali l-Partit Laburista kien wiegħed li Malta se tibqa' l-għażla għas-settur tal-gaming, fejn Robert Abela kien wiegħed li Gvern Laburista se jagħmel it-tibdil neċessarju sabiex jiżgura li l-qafas regolatorju jibqa' wieħed kompetittiv. Kien qal ukoll li se jaħdem aktar mill-qrib mal-operaturi f'dan is-settur, bilan li pajjiżna jipprovdi aktar ħaddiema kwalifikati f'dan il-qasam. Iżda issa sena u nofs wara l-affarijiet jidhru li huma kemm xejn differenti minn dak li wiegħed il-Gvern ta' Robert Abela. Informazzjoni li waslet għand Net News qed tindika li l-kumpanija Hero Gaming li topera minn Malta se tagħlaq il-bibien tagħha, tant li bħalissa għaddejja minn proċess fejn qed tkeċċi lil ħaddiema, inkluż il-kap eżekuttiv li hija Maltija. Jidher ir-raġuni ta' dan l-għeluq huwa li Hero Gaming se tkompli topera minn pajjiż ieħor u fi kliem sempliċi se tkun qed titlaq minn Malta. Apparti minn hekk jidher li l-kumpanija Catena Media li wkoll topera minn Malta għaddejja minn żmien diffiċli, b'rapporti jindikaw tnaqqis qawwi fil-profitti tagħha. Dan wassal biex anke din il-kumpanija qed ikollha tkeċċi uħud mill-impjegati tagħha, speċjalment fis-settur tal-finanzi u dak tekniku. Bħalissa hemm ikollx ngħid li l-industrija tal-gaming f'pajjiżna ma tantx għaddejja minn żmien feliċi, fejn propju rapport annwali tal-Malta Gaming Authority juri tnaqqis qawwi fin-numru ta' liċenzji ġodda. Fil-fatt jidher li fix-xhur li ġejjin il-kap eżekuttiv ta' din l-awtorità Karl Brinkat mhux se jkollu l-kuntratt tiegħu imġedded. Dan kollu juri b'mod ċar kemm il-Gvern ta' Robert Abela ma żammx mal-wegħda li jagħmel fil-manifest elettorali tiegħu, tant li anke s-settur tal-gaming li welled Gvern Nazzjonalista spiċċa jieħu daqqa enormi.